qabel Santa Teresa. Fil-bidu net tal-ħajja femminili fil-Karmelu. Beata Giovanna Scopelli. Kienet Taljana li waqfet wieħed mill-ewwel monasteri ta' Sorijiet Karmelitani. Għexet l-1428 sal-1491. Issa din il-mara ridet twaqqaf monasteru Karmelitan ta' Sorijiet magħrufin tal-Klawsura. L-għan essenzjali tiegħu kien li s-Sorijiet jitolbu għal-Knisja. Taraw kemm qawwija sar il-bidu net din dimensjoni apostolika fil-Karmelu. Ridet twaqqaf monasteru kontemplattiv, monasteru ta' ħajja ta' ġalba, ta' kontemplazzjoni ta' Alla. Imma ħsib tagħha x'kien? Is-Sorijiet tagħha jitolbu għall-Knisja. Mill-bidu net din id-dimensjoni qawwija apostolika. Imbagħad madwar is-sena wara Santa Teresa ta' Ġesu. Madwar sena wara Santa Teresa ta' Ġesu. X'kien l-għan li għalih Santa Teresa ta' Ġesu waqfet il-monasteri tagħha xahar ħafna. Fl-ewwel kapitlu tal-ktieb tagħha it-Triq tal-Perfezzjoni tispjega eżattament x'kien l-iskop li għalih waqfet il-monasteri, l-ewwel monasteru ta' San Giuseppe, l-ewwel monasteru tagħha. Kien żmien il-Protestantiżmu. Kien żmien meta jgħid semat il-ħsara li kienu qegħdin jagħmlu l-Luterani fi Franza. U ridet tagħmel xi ħaġa. Kif wieġbet għal dan il-bżonn tal-Knisja? Wieġbet bil-raġunat hekk u bil-propju tagħha. La darba hu ġifieri Alla jew Ġesu, la darba hu għandu qatt hekk kbir ta' edewwa u hekk ftit kbir, dawn għandhom ikunu ħbieb tas-sew. Morru l-mentalità tagħha sewwalja dawn il-Luterani li jagħmlu sara l-Knisja kienu għedewwa tagħna. Kienet qed issir ħafna ħsana, għamlu ħafna dewwa, u allura l-għan tagħha kien li Alla jkollu mhux bis-sedewwa u kbir. U dawn ikunu tiegħu bis-serjetà, ikunu ħbieb tas-sew. U għalhekk kienet li s-Sorijiet tagħha jgħixu b'mod li jkunu ħbieb tagħna. L-istess ridet inħares il-Kunsilli Evanġeliċi bil-ħajja tagħha ta' reliġjuża bil-perfezzjoni kollha l-istajn. Dak kull ma ħolmod. Li tgħix il-ħajja tagħha ta' reliġjuża kif għandha tgħix hija fil-mina mingħajr kompromessi, bir-radikalità kollha tagħha. U dan hija kellu skop apostoliku. Kienet se tgħin il-Knisja li tgħix ħajja qed Ridet ukoll is-Sorijiet tagħha jiena fil magħha nagħtaw abtal għal dawk li jiddefendu l-Knisja, għall-predikaturi u għall-orrief li ħarsuhom kull attakk. Dan il-ktieb tal-Triq tal-Perfezzjoni. Ġifieri Santa Madre Santa Teresa wkoll mill-bidu net sewwa il-ħsieb tagħha kien apostoliku. Meta ġeddet il-ħajja reliġjuża Karmelitana, meta waqfet dawn il-monasteri tagħha bi stil iktar kontemplattiv milli kien il-monasteru li ġejja minnu, il-ħsieb tagħha kien apostoliku. Interessanti, waqfet monasteru li l-ħajja tiegħu kienet iktar magħluqa minn dak li kienet ġejja minnu. U l-għan tagħha kien apostoliku. Biex naraw ta' xejn ġifieri meta ngħidu kelma apostoliku u apostolat u ħidma u servizz. Għadi tal-Knisja, il-Katedral ma jsirx billi nagħmlu ħafna affarijiet ma' propju billi wieħed minna id-dedikat 100% għal dak li se jaħdmu Alla li jkun xi jkun. Hekk fehmet Santa Teresa. Ftit ta' żmien wara għexet fl-Italja Santa Marija Maddalena
sena li niċċelebraw elu 800 sena, elu l-400 sena mill-mewt tagħha ġifieri mietet fl-1606. Issa mill-ġdid din qal-Knisja kienet soru tal-Apostoli. Waħda mill-mistiċi kbar tal-Ordni flimkien ma' Santa Teresa ta' Ġesu. Bniedma li l-ewwel impressjoni li dik li ma tmur dik. Tgħix fl-essens, tgħix fl-ajn, tgħix magħna, tgħix ma' Kristu. U sa frattant il-ħeġġa apostolika li kellha tant kienet kbira lilha. Il-ħsieb tagħha kien dejjem il-Knisja. Fil-ħajja tagħha hemm avveniment li f'mument qawwi ta' esperjenza tagħha hija minħabba tagħha tqum kamrita bil-lejl toħroġ fil-monasteru taddoq il-niebel u tgħajjad ejjew ħobbu l-imħabba, ejjew ħobbu l-imħabba. Tasal biex tikteb it-triq lill-Papa, lill-Isfijiet, Kardinali, Superjuri tal-Ordni Reliġjużi biex tħeġġiġhom ħalli jaħdmu għat-tiġdid tal-Knisja. Fil-kelbiet tagħha tgħid il-Karmelitani m'għandhomx jgħixu biss fil-qalb ta' Kristu magħhudin jew, imma minn żmien għal żmien għandhom joħorġu fit-tieqa tal-kustat. Immaġni għax il-poeta kif kienet tikteb din il-qadisa. Immaġinaw il-kustat miftuħ ta' Kristu, normalment il-ħajja kontemplattiva ngħixu fil-qalb ġew ta' Kristu. Imma minn żmien għal żmien importanti noħorġu fit-tieqa tal-kustat biex hemmhekk insegwu l-ħeddi kollha għall-imħabba ta' Kristu. Ħalli dak li aħna rafna, dak li aħna ħabbejna, jkun magħruf maħbub minn kulħadd. U mbagħad forsi li kien magħrufa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Mill-ġdid, ħajja sempliċi ħafna magħluqa fil-klawsura, ħajja ta' talb, ċabra, ħajja ta' kontemplazzjoni, imma d-dimensjoni apostolika tagħha hija qawwija enormi. Dak id-daxxin monasteru żgħir magħluq f'belt pjuttost minsija ta' Franza kienet tħaddar id-dinja kollha. U moħħa fil-Knisja, kollu moħħa fil-Knisja. Jekk mardet u ma tiflaħx timxi, passi li tagħmel empatija kbira toffrihom ma' missjonari. Qalba m'għandix tagħraf Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, tixtieq tkun kollox. Tgħid li tixtieq xandar l-Evanġelju bil-bnedmin kollha tal-Muslim jibirdu dinja sawa ta' dinja. Naturalment ma tistax. Sakemm issib il-vokazzjoni tagħha fil-qalb tal-Knisja hawn nkun imħabba u hekk inkun kollox. Fehmet li din il-ħerqa li kellha għall-Knisja għas-salvazzjoni tal-bnedmin Alla kienet isejħa biex tgħix propju bil-ħajja tagħha kontemplattiva karmelitana. Billi tibqa' fil-qalb tal-Knisja, billi tibqa' magħquda ma' Kristu, tista' tkun dak il-motur li qed jagħti l-ħajja u li qiegħed imexxi l-ħidma kollha tal-Knisja. U għadha tkun l-apostlu tal-apostli. Semmejna s'issa għad-disin nisa biss. Għad-disin nisa li fehmu din-dimensjoni apostolika tal-Kappell b'mod qawwija ħafna. Id-dimensjoni apostolika tal-ħajja kontemplattiva kappellitana. Però ir-raġuni vera dak li għajdu dan kollu, daw kollha ir-raġuni vera. Lan ta' dak li għajdu dan kollu nsibuh f'San Ġwan tas-Salim iktar mod ċar, iktar mod ukoll. Għal San Ġwan tas-Salim fil-kantiku spiritwali jgħidilna dan il-kliem. Naqra waħda minn din il-ħabba santa hija aktar prezzjuża u tiswa iktar lill-Knisja mill-għamejja l-oħra kollha flimkien. Għalkemm tkun qisha ma tagħmel xejn. Għalhekk il-ħajja kontemplattiva hija l-ħajja apostolika minn nfisha, għalhekk hi ta' servizz għall-Knisja, għaliex huwa biss il-bniedem kontemplattiv li jista' jagħmel servizz veru. X'qed jgħid San Ġwan tas-Salim? San Ġwan tas-Salim qed jitkellem fuq l-imħabba safja x'inhu l-imħabba safja. L-imħabba safja hija waħda mit-temi l-kbar, mis-suġġetti l-kbar tal-ispiritwalità Nisranija b'mod partikulari tal